Żdiedu b'6.5% l-Maltin li għażlu li jsifru għall-btajjel tagħhom. Bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena aktar minn 144,000 turist sifru barra minn Malta li jfisser 9% aktar meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Is-safar permezz ta' cruise liners kompla miex il-qudiem bżieda ta' 8% ta' passiġġieri Maltin li ħadu din it-tip ta' btala. Bejn Lulju u Settembru tal-2014 it-turisti Maltin qattaw il-fuq minn miljun lejl barra minn Malta u nefqu aktar minn 141 miljun euro. Statistika li ntlaqat pożittivament mill-Ministru responsabbli mit-Turiżmu Edward Zammit Lewis li fisser dawn ir-riżultati bħala konferma li l-poplu Malti qed ikollu aktar flus fil-but u konfidenti fl-infiq tiegħu. Dan ifisser ukoll qed jintlaħqu l-aspettattivi ekonomiċi bil-poplu Malti qed iżid il-konsum u l-infiq tiegħu u dan mhux jagħmlu biex ilaħħaq mal-għoli tal-ħajja. Zammit Lewis qal li dan il-ġid qed jinxteret u jinfiltra fin-negozji turistiċi ta' pajjiżna fil-kumpaniji tal-linji tal-ajru u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Għaldaqstant dan il-Gvern se jibqa' jieħu l-miżuri neċessarji bil-għaqal sabiex dan il-ġid ekonomiku jibqa' mhux biss jiżdied, iżda jibqa' jitwassal fil-but tal-poplu.